Id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina ma qabilx mal-mod kif Jason Azzopardi għamel ftehim ma' kuntrattur qrib il-Partit Nazzjonalista brabta mal-art tal-Fekruna. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar is-servizz pubbliku, Aquilina iddikjara li Ministru m'għandux jiddetta deċiżjonijiet li normalment joħduhom il-ħaddiema taċ-ċivil. Meta kien mistoqsi jekk jaqbilx mal-aġir ta' Azzopardi dwar il-Fekruna, huwa iddikjara li f'ċirkostanzi bħal dawn l-involviment tal-Ministru fisser li l-poplu Malti mar minn taħt. Inti qed li ma tidux kollha ministri li jiddetaw ma x'għandu jsir. Quddiem il-PAC Peter Mammo qal li ma kienx interess tal-pajjiż l-istess popolazzjoni tal-Fekruna. Madankollu din id-deal saret bord minn Jason Azzopardi. Ġdejt għandu jerfa' responsabilità Dr. Azzopardi dwar dan? Meta Ministru jindaħal direttament f'deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu minn min hu kwalifikatu kompetenti, pajjiżna jmur minn taħt. Minkejja li għal dawn l-aħħar snin Carol Aquilina kien minn ta' quddiem li jikkritika kull deċiżjoni li ħall-Gvern, meta reġa' kien mistoqsi jekk Azzopardi għandux jerfa' r-responsabbiltà politika, Aquilina flimkien maż-żewġ kandidati għall Parlament Ewropew baxxew rashom u ħarġu minn ġol-Kamra. Fix-xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Peter Mammo kien qal li l-affarijiet fl-espropju tal-art tal-Fekruna ma sarux skont il-proċedura. Fix-xhieda ġuramentata qal li kieku kienu ma kienx jiffirma l-ftehim tat-partit ta' art tal-Gvern 5 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali bħalma ġara fil-każ tal-art tal-Fekruna. Sostna wkoll li ma qabilx li l-proprjetà tal-Gvern f'San Ġwan u Swieqi kellha tiġi vvalutata minn periti tal-kuntrattur stess. Għax skont Mammo, ħwejġu għandu jivvalutom u stess u mhux ix-xerrej. Dwar dan il-każ skandaluż anke l-Awditur Ġenerali kien tefa' dubji kbar dwar kif sar ftehim li konsegwenza tiegħu il-pajjiż tilef mal-1,000,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.